L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum 19 ta' Ottubru 2025 il-Knisja qed tiċċelebra id-99 jum dinji tal-missjoni li din is-sena għandu t-tema ta' Missjonarji tat-tama fost il-popli. Il-Papa Ljun iktar kmieni dil-ġimgħa ħeġġeġ lil kull parroċċa Kattolika fid-dinja biex tieħu sehem f'dan il-jum bit-talb u l-appoġġ tagħha ħalli inwasslu lil Kristu Ġesu it-tama tagħna sat-truf tad-dinja, kif ukoll ngħinu lil ħutna fit-territorji tal-missjoni. F'Malta għandna aġenzija uffiċjali li toffri għajnuna lill-missjoni tal-Papa u l-Knisja Kattolika li hi Missio Malta. Il-Missio flimkien ma' opri missjonarji pontifiċi oħra tilħaq aktar minn 160 pajjiż u tappoġġja 1100 djoċesi fis-sitt kontinenti. Il-kol jaħdmu biex jaqdu nies fil-bżonn irrispettivament mir-razza, reliġjon jew status. Jiċċelebra l-quddiesa Don Viktor Aġus li hu d-Direttur Nazzjonali ta' Missio Malta fil-Bażilika Arċipretali ta' Santa Marija ġewwa l-Mosta. Jikkonċelebra l-Arċipriet Don Sebastian Caruana.
Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Selmilkom ħuti, illum qegħdin iċċelebraw x'hekk din il-festa sabiħa tal-evanġelizzazzjoni lil popli kollha li aħna nsejħula il-jum tal-missjoni. Magħna wkoll mhux biss aħna qegħdin hawn f'din il-bażilika hekk sabiħa, imma jinaqdu magħna wkoll ħafna nies permezz tat-television li nixtiequ nsellmulhom b'mod speċjali għaliex huma ħafna minn dawk in-nies li xtaqgħu jkunu hawn fil-Knisja llum imma ma jistgħux għal raġunijiet diversi. Dawn huma nies importanti, dawn huma nies li anki huma stess huma l-ewwel missjonarji li jagħmlu tant ġid lill-Knisja biex din il-grazzja tal-evanġelizzazzjoni tasal mad-dinja kollha lill-umanità tal-lum. U għalhekk nitolbu hekk anki fil-bidu ta' din il-quddiesa lil Alla l-Missier jibatilna d-don tal-Ispiritu Santu biex kull min jisma' din il-quddiesa jipparteċipa fiha, Alla jmissilna qalbna ħalli niftħuha dejjem aktar. Noħorġu mid-dinja xkejkna tagħna ħalli nataw għall-glorja tal-Alla l-Knisja tiegħu. Għalhekk biex nibdew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna u nitolbu anke maħfra lil xulxin għan-nuqqasijiet li jista' jkollna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti rid li l-bnedmin kollha jisalvaw u jaslu li jarfu l-verità. Ħares lejn il-ħsad kbir tiegħek u ibad ħaddiema għalih biex l-Evanġelju jixxandar lill-bnedmin kollha sa mal-poplu tiegħek jinġabar fil-kelma tal-ħajja u jissaħħaħ bis-sagramenti tiegħek u hekk jimxi l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni u l-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-ħwejjeġ li ra Iżajija bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalemm qatt jiġri fl-aħħar jiem li jolla l-għolja tad-dar tal-mulej togħla l fuq mill-qċajjeġ tal-muntanji u tintrefa l fuq mill-għoljiet. Leja qatt jiġru l-ġnus kollha, kotra sħiħa ta' popli qatt jiġu u jgħidu. Ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna it-triqat tiegħu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sijon toħroġ il-liġi u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalemm. Il-mulej jagħmel ħaq bejn il-ġnus u jaqta' sentenza bejn ħafna popli u huma jibdlu xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanezz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra
ma jitalmu wix iżjed. Ejja dar ta' Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus flimkien. Iħenn għalina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek flimkien il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax tiġri l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art intom tmexxuhom flimkien il-mulej jarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. L-art tagħti l-frott tagħha, iberikna Alla, Alla tagħna, iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor flimkien. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Jekk int tisqar b'fommok Ġesu u l-mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-mewt, int issalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustifikazzjoni u jistqar b'xuftejh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid: kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma hemm l-ebda għażla bejn Ludi u Grek u s-sit ta' kulħadd u għani għal dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Imma kif jistgħu jsejħu lil min ma jemmnux fih? Kif jistgħu jemmnu f'min ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jipritkawlhomx? Kif jistgħu jipritkaw jekk ma jkunux mibgħuta? Bħalma hemm miktub: kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru l-ġid. Iżda mhux kulħadd għad għall-kelma ta' Kristu, imma jien ngħid jaqgħu ma semgħux, żgur li semgħu, l-Iskrittura tgħid li ħinhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom leħqet tru fid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Morru għalmu il-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jien magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilea
u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu quddiem. Imma xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili jingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, qalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Kemm sabiħa l-kelma talla li dejjem hija ġdida. Il-kelma talla hija universali. Tajba għal kull żmien, tajba għal kull poplu. U kif għadna kif smajna mill-qari tal-lum, smajna kif Ġesu li għandu s-seta fuq kollox, għandu s-seta li jibatna. Mal-ġnus kollha inxandru il-kelma tiegħu, il-kelma tal-Evanġelju, li hija l-aħbar it-tajba għal ġnus kollha. U għalhekk fil-Vanġelju qrajna kif Ġesu wasal biex jitla s-sema wara din l-esperjenza li għamel hawn fuq l-art magħna fejn ifforma lill-apostli, d-dixxipli tiegħu u se jtihom l-aħħar tislima qabel ma jitla s-sema. U l-apostli li kienu 11 jgħid il-Vanġelju tal-lum marru hemmhekk u kif rawh niżlu jadurawh. U xi wħud minnhom kienu għadhom qed jiddubitaw. Dilaqtitni din il-kelma, xi wħud minnhom kienu għadhom qed jiddubitaw wara li raw il-mirakli kollha, wara li raw il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu u darilhom baqgħu jiddubitaw. U mbagħad Ġesu qallhom morru għalmu u għamdu lill-ġnus kollha fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Di ma kienx formula ta' liturġija, imma kienet realtà f'isem Alla. Alla li hu Trinità. Alla 3 persuni distinti minn xulxin. F'isem dawn iridu jitamdu jfisser imutu għalihom infushom għal ħajja li kienu qed jgħixu biex jitwildu mill-ġdid għal ħajja oħra, għal bniedem ġdid. Din il-bxara tajba. U għalhekk anke llum inħossni kważi emozjonat meta nġib quddiem għajnejja kif illum il-ħadd 19 ta' Ottubru mad-dinja kollha qegħdin iċċelebraw dan il-jum tal-missjoni. Dan il-kmand li Ġesu tagħna għadu ħaj sal-lum. Dan il-kmand li tagħna Ġesu għadu jġib il-konverżjoni tal-ġnus kollha għal bxara tajba tal-Evanġelju. U aħna nafu xek qegħdin ngħixu fi żmien meta tiftaħ anki l-news u tisma' minn xi jiddejja d-dinja mill-ħażin kollu tagħha. Alla ma jaqtax qalbu u jibgħat lid-dixxipli tiegħu, jiġifieri lilek u lili l-insara kollha, kif jedilna l-Papa, biex ikunu missjonarji. Ħajwaslu din il-bxara tajba. U aħna nafu xek li kemm hija l-qalb il-Knisja llum. Il-Papa għalhekk jixtieq li din il-ġurnata ngħixuha b'mod speċjali. Li nkunu konxi kemm hija importanti li dak li rċevejna ma nżommuhx għalina, imma nagħtuh bħala don lill-oħrajn. Għax hekk inżommuh għalina din il-grazzja talla tal-fidi issir velenu. Imma biex tikber fina hemm bżonn nagħtuha lill-oħrajn bħala rigal, bħala don ta' mħabba. U għalhekk aħna l-Maltin b'mod speċjali
Din l-imħabba li għandna lejn il-missjonijiet hija xi ħaġa reali. L-aħħar laqgħa li kellna bħala diretturi nazzjonali mad-dinja kollha li għandna xi 122 minn sejjer żball, kellna laqgħa dejjem mal-Papa. U fl-aħħar laqgħa li kellna mal-Papa Franġisku, meta mbagħad lajna wieħed insellmu lill-Papa, meta Papa Franġisku qed l-aħħar darba li ltqajt miegħu, ra li jiena ġej minn Malta, għalli Malta kemm għandkom missjonarji. Il-Papa meta jaħseb fuq Malta jaħseb kemm hemm missjonarji. U dan huwa grat għall-Alla għal din id-don li huwa tagħna bħala gżira. Minn żmien San Pawlu x'hekk u minn żmien San Luqa meta ġew fostna għallmuna kif għandna nkunu missjonarji. Għax aħna tajnihom ħafna bil-ġenerożità kollha, huma tawna lilna u hemmhekk fejn naraw ta' din il-ħajja ta' Trinità, ir-reċiproċità. Aħna tajna mill-ġenerożità tagħna lill-oħrajn, lil dawn il-priġunieri li ġew salvati mill-arqa, u huma tawna Alla tagħna permezz tagħhom id-don tal-fidi. U mill-bidunet aħna bħala Knisja Maltija dejjem tajna missjonarji. Issa naturalment qegħdin fi żmien meta n-numru ta' saċerdoti u anke reliġjużi bħala Maltin naqas ħafna. Imma x-xogħol li għamilna bħala missjonarji jibqa' u għax kien xogħol tajjeb qed iġib il-frott tiegħu. Kif qed taraw anke hawnhekk tal-santwarju kemm għandna sorijiet u anke saċerdoti jew magħna li mhumiex Maltin. Hija l-imħabba li tiġi lura għandna f'dan iż-żmien li aħna għandna bżonn. U għalhekk ix-xogħol li l-Knisja qed tagħmel biex iġġib l-awareness tal-missjoni ta' din il-vokazzjoni sabiħa ta' kull nisrani tidher fl-aqwa tagħha. Jiena nista' ngħid anki f'dal-aħħar snin li kont direttur nazzjonali tal-Missjo f'Malta kemm naraw kuljum mirakli tal-imħabba tan-nies li jħossu li huma jridu jkunu missjonarji anke minn dar tagħhom stess, minn arthom stess. Billi anki jagħtu dik id-donazzjonijiet żgħar tagħhom li huma tant prezzjużi, jidhru żgħar għal għajnejna imma quddiem Alla huma enormi, huma kbar għax mogħtijin mill-qalb kollha. Hija ħaġa impressjonanti, pereżempju, meta nsaqsi lil min responsabbli fl-uffiċċju tagħna mill-boros ta' studji li qed nagħtu lill-studenti li jħossu l-vokazzjoni għas-saċerdozju f'dawn il-pajjiżi tal-missjoni. Fejn is-seminarji f'dawn il-pajjiżi mhux qed jonqos imma qed dejjem jiżdied. U kważi kuljum nirċievu rikjesti minn dawn il-pajjiżi tal-missjoni biex aħna bħala Maltin ngħinuhom bid-donazzjonijiet tagħna għax m'għandhomx fejn iżommu dawn in-nies, sija seminaristi u sija anke żgħażagħ li jixtiequ jitalmu. U għalhekk il-Missjo tagħti dawn il-boros ta' studji li ġejjin minnkom. U l-maġġoranza tan-nies li jagħtu dan mhumiex il-sinjuri, huma nies li qed jgħixu bil-pensjoni tagħhom u jġemmu sent minn hawn, euro minn hemm u jaqdu l-flus kultant anki grupp flimkien biex jibgħatu dawn il-flus b'fidi kbira li f'dawn il-pajjiżi jiżdiedu l-vokazzjonijiet ħalli l-ġid ikompli jikber. U l-ġid qiegħed jikber anke ħaġa tal-iskantament kemm nies jħossu għal ħafna tfal u żgħażagħ li jixtiequ jmorru l-iskola u m'għandhomx mezzi. U aħna nħossu l-bżonn li ngħinuhom. Mhux għax jaqsmulna qalbna ta' imma xi ġustizzja. Għax fil-Knisja dejjem hekk sar. Għax missierna San Pawl hekk kallimna
Interessanti meta naqraw l-atti tal-Apostli fuq l-ewwel storja tal-Knisja, naraw il-San Pawl immur minn nazzjon għal ieħor bħala missjonarju veru u l-ewwel ħaġa li kien jagħmel kif jasal f'post ġdid kien li jfittex xogħol biex jaħdem u jaqla l-flus biex hu stess ma jkunx ta' pis fuq l-oħrajn. Hekk jgħidu. U anke biex ikollu flus biżżejjed ħalli jgħin lil minu fil-bżonn. U allura naraw il-San Pawl jinkoraġġixxi lill-insara jibgħatu l-flus Ġerusalemm għax il-komunità ta' Ġerusalemm kienet għaddejja minn żmien diffiċli. U allura kienu jibgħatu l-għajnuna tagħhom ħalli l-komunità f'Ġerusalemm tkompli tikber u l-Evanġelju jasal għand kulħadd. U aħna llum ukoll qed nagħmlu l-istess ħaġa. Hija impressjonanti anki f'dawn il-ġranet il-bieraħ stess wieħed patri ta' Ġiesu meta qal din il-ħaġa f'daqqa waħda ma nafx kemm il-scholarship ta' tfal daħlu f'lejla waħda. In-nies huma ġenerużi. Jixtiequ joffqu l-flus tagħhom jinvestu f'dak li hu tajjeb. Din hi l-evanġelizzazzjoni. Il-Papa fil-messaġġ li batilna għalilna oħorġu fit-toroq kunu missjonarji ta' tama. Ġibu t-tama vera. It-tama ta' Ġesu li ġi u sar wieħed minna biex jellimna ngħixu ta' nies. Biex aħna wkoll meta naraw daw il-pajjiżi mhux ngħidu t-tor tagħhom dawk ta' żani ma tarax. Aħna rajna bajnejna kemm dawn in-nies għandhom ħajja li qed tisplodi li jridu tajjeb għaliex għax huma nies li batew ħafna mill-ħażen tad-dinja. U bħala Knisja mhux biss tagħti l-ikel lil minu bil-ġuħ imma bil-mod kif ittieħ qed tibni l-ħajja tal-bniedem. Qed tgħin dak il-bniedem mhux biss li jimla l-istonku tiegħu bl-ikel li huwa dritt, imma li hu meta jikber u jkun f'sitwazzjoni aħjar jibda jaħseb fl-oħrajn. Din is-saltna Talla, din is-saltna Talla li rridu nibnu. U dan hux qed niċċelebraw illum. Lillum mal-knejjes kollha, il-ġabrit kollha tal-Knisja f'Malta u tal-Italja u tal-Ewropa kollha u tal-Amerika u tal-Awstralja, tal-Oċeanija, f'kull kontinent, anki tal-Afrika stess, tal-Asja, kollha se jmorru għal dan ix-xogħol prezzjuż tal-evanġelizzazzjoni. U aħna ħuti għandna l-grazzja li nkunu parti minnha. Għalhekk ma naqtawx qalbna ta' ġifieri ħażinaw kemm trid fid-dinja, imma t-tajjeb qiegħed hemm u t-tajjeb qed jikber. U aħna rridu nkunu parti minnu. L-insara llum f'din is-sitwazzjoni ta' dlamijiet qed jimmaturaw. U anki huma bħala ħajja spiritwali m'għadhomx fil-fażi li jqogħdu attenti li ma jagħmlux ġnub. Mhux biżżejjed noqogħdu attenti li ma nagħmlux ġnub, imma noqogħdu iktar attenti li nagħmlu t-tajjeb. U t-tajjeb jista' jsir b'kull mod. Billi nitolbu, billi nofru s-sofferenz li għaddejjin minnhom għal ġid tal-Knisja u billi nagħtu l-kontribut tagħna anke materjali biex is-saltna Talla tasel mad-dinja kollha, biex ikollna dinja aktar aħjar u l-umanità ssir iktar familja waħda. Għalhekk nirringrazzjaw lil Alla f'din il-ġurnata u f'din il-quddiesa. Nirringrazzjaw lil Alla tal-benefatturi kollha li tagħna u nitolbu lil Alla għall-benefatturi tagħna li tihom mid-darba aktar ta' dawk kollha li taw. U nitolbu wkoll lil Alla jibgħat aktar nies b'qalb ġeneruża li tgħinna biex inkomplu inwasslu dik l-ordni ta' Ġesu morru fid-dinja kollha waslu l-bxara tajba. Inqumu bil-wieqfa u flimkien nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox,
li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandirġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jumu mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mulej illum jidwi f'idnejna il-kman tiegħek morru u għalmu l-ġnus kollha u rina kif nistgħu nwettqu aħjar. Nitolbuk mulej sabiex tqaddes lil Papa l-isfijiet u lis-saċerdoti kollha biex ikomplu jwasslu lilek lil ġnus kollha. Nitolbu biex in-nies tal-Ewropa jerġgħu jħadnu l-eruq insara tagħhom u sabiex aktar żgħażagħ iwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-Knisja tkompli tikber fl-Afrika, l-Asja u l-Oċeanja biex kompli tissoda fl-Amerika u biex dawn il-kontinenti jkomplu jfuru bil-vokazzjonijiet reliġjużi u saċerdotali. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-ġid tad-dinja jiġi mqassam b'mod ġust sabiex miljuni kbar ta' bnedmin ma jkomplux ibatu l-faqar għaliex bla xogħol, bla djar, bla ilma u bla ikel. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fakkarna mulej biex il-ġid li għandna, sew jekk ħafna sew jekk ftit, ma jnissinix il-ħtiġijiet tal-bnedmin l-oħra fil-bżonn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej fl-aħħar nett għall-benefatturi tal-missjoni biex dawn iħossu l-ferħ ta' min jagħti mingħajr ma jistenna ħlas lura, ħlief dik tas-sema. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nixtieq ukoll li nitolbu llum mod speċjali għal aktar vokazzjonijiet għas-saċerdozju għall-ħajja reliġjuża fost iż-żgħażagħ tagħna Maltin u anki dawk li mhumiex Maltin u li qed jgħixu Malta. Naraw hekk hemm hawn fidi qawwija u sabiħa fost dawn in-nies li jiġu minn pajjiżi oħrajn biex jaħdmu Malta. U fosthom hemm żgħażagħ li huma tant qrib il-Knisja li jiena żgur li xi wħud minnhom anke bil-fidi li jsibu hawn Malta l-bogħod minn xtut tagħhom Alla wkoll qed isejħilhom. Nitolbu għalihom biex min qed jisma' din is-sejħa jirrispondi b'ġenerożità. Mulej Alla li tista' kollox, issa li smajt ċewqitna, kompli dawwalna biex aħna wkoll saċerdoti reliġjużi, tfal, żgħażagħ u kbar nagħtu s-sem tagħna biex il-bxara tajba li tajtna tasal fil-qalb ta' kull bniedem bi Kristu Sidna.
Imbirek int mulejala tal-ħolqin kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nirċievu, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulejala tal-ħolqin kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Mulej ħares lejn il-wiċċ ta' Kristu tiegħek li tali l-nifsu b'fidwa l kulħadd u għamel li permezz tiegħu il-ġnus kollha minn tarf għall-ieħor tad-dinja ifaħru l-kobor ta' ismek u li kullimkien issirlek offerta waħda u l-istess bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħħar li l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid, għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twiżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk inti tgħader u tħenna l min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs. Radlek il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni imqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. U tillum li qegħdin niċċelebraw dan il-ħattek speċjali tal-missjoni naqdu mal-Knisja kollha, mad-dinja kollha,
biex nfaħru lill-Alla l-missier tal-ġid kollu li tagħna. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibol ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dawnu Ġesu l-ħaruf Talla, dawnu dak li jneħħid nubit tad-dinja ħen jinaħna li aħna mistidnin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux. Tħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħet kien ifejja.
ngħidu talba missjonarja. O Alla missier tagħna, meta ibnek Ġesu Kristu qam mill-mewt, huwa ordna lil dawk li mxew warajh biex imorru u jagħmlu dixxipli mill-ġnus kollha. Permezz tal-Magħmudija, inti tibatna l-koll biex inkomplu din l-istess missjoni fost il-popli kollha. Għawwina bid-doni tal-Ispirtu Santu, ħalli b'kuraġġ u bħeġġa nagħtu xhieda tal-Evanġelju biex il-missjoni avdata lilna li għadha l-bot mill-milja tagħha tkun tista' ġġib il-ħajja u d-dawl lid-dinja. Jalla l-ġnus kollha iġarbu l-imħabba tiegħek lis-salva u l-ħniena kbira tal-Mulej Ġesu li jgħix u jsalta miegħek faqda mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qabel ma jagħmlu l-aħħar talba nixtieq nirringrazzja b'mod speċjali u xek lin-nies kollha li ġewna lill-Qudiesa, l-Arċiprit tal-Mosta, lill-Mostin kollha li nafu li hija knisja, hija parroċċja li tat ħafna missjonarji. U b'mod speċjali I would like to thank, I will shift to English now, for all the missionaries who are here, coming from all over the world. We have people from Africa, different countries in Africa. We have people from Asia, like Pakistan, Vietnam, Philippines, and so many other, even Laos. And all those who are come here, who have joined us today to celebrate this beautiful reality of evangelization in the world. I thank you, and let us remain united always, bringing forward and sharing with others the fire that Jesus has put in our hearts. We stand for the final prayer, please. Nitolbu. Saħħaħtna mulej bid-doni tal-fidwa, għamil li l-fidi vera tibqa tixxerret bla qiegħda bis-saħħa ta' din l-għajnuna tas-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu dejjem fil-paċi ta' Kristu. Grazzi tal-li naqattu magħna l din il-Qudiesa fil-Jum Dinji tal-Missjoni mill-Bażilika Arċipretali ta' Santa Marija fil-Mosta. Nafżakom li fit-tmiem il-Qudiesa, Missjo Malta se tkun għaddejja bi programm ta' attivitajiet fuq it-suntir tal-Bażilika tal-Mosta li se jibqgħu għaddejjin sas-7 tal-lejla. Hemmhekk wieħed ikun jista' jiltaqa' ma' wħud mill-missjonarji li bħalissa jinsabu Malta, jista' jsib rokna għat-tfal, tarif dwar missjo, kif ukoll xi affarijiet li wieħed jista' jixtri. Titolbu flimkien sabiex il-mulej ikompli jsaħħaħ fina l-ispirtu missjonarju u fuq kollox ikompli jimla bl-imħabba u l-kuraġġ lill-missjonarji kollha li jaħdmu fid-diversi pajjiżi madwar id-dinja. Nawguralkom jum mimli saħħa u barka mill-mulej.